L-2 li ġej se tinkiteb paġna ġdida fl-istorja tal-isport u l-edukazzjoni f'Malta, dan hekk kif se tiftaħ il-bibien tagħha l-Iskola Nazzjonali tal-Isport bħall-Kirkop illi għal din l-ewwel sena akkademika u sportiva se tilqa' fih dana 38 tifel u tifla. Segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ u l-isport Clyde Puli dalodu sar din l-iskola waqt illi l-istudenti kienu qed jattendu laqgħa ta' familjarizzazzjoni qabel ma jibdew bl-istudji u t-taħriġ tagħhom. Kien iċwieraq għandu d-dettalji. Għaddejjin brata maġla l-aħħar tħejjin sabiex għall-ewwel darba fl-istorja edukattiva ta' Malta, l-Iskola Nazzjonali tal-Isport bħall-Kirkop tiftaħ il-bibien tagħha l-ewwel studenti nhar it-tnejn li ġej. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ u l-Isport Clyde Puli żar din l-iskola fejn 38 tifel u tifla li se jiffurmaw l-ewwel żewġ klassijiet fil-Form 1 kellhom laqgħa ta' orjentazzjoni bħala parti minn żjara ta' familjarizzazzjoni f'din l-iskola ġdida. Dawn it-tfal intażlu minn fost 95 biex jiffurmaw l-ewwel żewġ klassijiet. Tkellimna ma' wħud mit-tfal li se jattendu din l-iskola. Jiena personalment l-ejm tiegħi huwa li nikkompeti barra minn Malta fil-lob tal-pajjiżi żbar jekk jista' jkun ukoll Olympics u nimpruvja mod akkademju u anke f'sport. Nixtieq nasal billi mmur l-Olympics u nsir champion ta' Malta. Nixtieq li meta nikber nidħol ma' tim nazzjonali ta' Malta. U tal-akkademja nixtieq ma' nikber ukoll nsir tal-accountant ta' inħobb ħafna l-mezz. Min barra it-tagħlim akademiku dawn it-tfal se jitħarġu fi 8 disciplini sportivi differenti fostom futbol, atletika, basketball, rugby, bowling u ginnastika. Kull disciplina għandha l-coaches professjonali tagħha. Waħda minn dawn hija l-ġudoka Joanna Camilleri li għaltinna li dini opportunità unika għal dawn l-istudenti li jistgħu jaqdu flimkien l-iżvilupp sportiv ma' dak akademiku. Nikkwota li l-nifsi waqt il-presentation għattilhom kemm nixtieq li fi żmieni kelli xi ħaġa hekk. Daw it-tfal mhux talli ħajjimpruvjaw fl-isport tagħhom, imma talli wkoll ħajjimpruvjaw akademikli. Hija xi ħaġa sabiħa li huma ħajbdew form 1 għandhom viżjoni ħajħarsu lej xi ħaġa. Kollha kemm huma għandhom disċiplina tagħhom huma ħajjimpruvjaw fiha. Ħajjimpruvjaw fiha però ħajjimpruvjaw akademikli. Min barra l-għallima u l-coaches l-studenti se jkunu segwiti u kol minn professjonisti li speċjalizzaw fost oħrajn fil-psikologija u nutrizzjoni sportiva. Is-Segretarju Parlamentari Clyde Puli għalli din l-iskola i wed oħra elettorali li qed titwettaq u ħolqa oħra fil-viżjoni tal-gvern biex tikber il-kultura sportiva f'kull stadju. Fi żmien 5 snin din l-iskola se tkun qed tilqa' mal-200 student u studenta u saħaqfu l-kunċett tal-karriera doppja, dik sportiva u dik akkademika. Aħna qed nażlu għażil nanzi l-ewwel studenti għal din l-Iskola Nazzjonali tal-Isport li se jridħu fil-Form 1 u minn hawnhekk se nkunu qed inkuhom it-taħriġ u t-tagħlim akkademiku biex jirnexxu kemm fl-isport u kemm fl-iskola. Għaliex aħna rridu ntuhom karriera, rridu ntuhom opportunitajiet illi jirnexxu f'kull sfera tal-ħajja tagħhom. L-Iskola Nazzjonali tal-Isport hi unika f'diversi aspetti, mhux biss minħabba l-enfasi fuq l-isport iżda wkoll għall-fatt li għalkemm taqa' taħt il-Kulleġġ San Benedittu ta' Ħall-Kirkop tiġbor studenti minn madwar Malta u għawdex kollha, kif ukoll il-ewwel skola sekondarja tal-istat b'taħlita ta' subien u bniet.